Serata oħra ta' suċċess ta' tieni edizzjoni tal-Premju Formidabbli organizzata mid-Deputat u Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo. Fejn l-għan ewlieni ta' din is-serata kien li jingħata rikonoxximent lil dawk il-persuni li minkejja sfidi fil-ħajja tagħhom baqgħu għaddejjin b'ħidma kontinwa b'risq soċjetà aħjar. F'din is-serata l-messaġġ ewlieni kien li kulħadd għandu dritt jilħaq il-potenzjal sħiħ fl-aspetti kollha tal-ħajja u kulħadd għandu dritt igawdi kwalità ta' ħajja għolja. Għaldastant wassal il-messaġġ tal-importanza li nżommu f'moħħna u narfu li ħaddieħor huwa importanti għalina. B'mod speċjali persuna b'diżabilità li minkejja l-impediment fil-ħajja tiegħu jew tagħha jagħmlu ħilithom biex jibnu soċjetà aħjar. Fil-messaġġ tiegħu għal din l-okkażjoni deputat Ivan Bartolo spjega kif wara ħidma twila din l-idea saret realtà. Huwa tkellem dwar il-ħsieb wara dan il-premju fosthom li jiġi espost ix-xogħol li ħafna drabi jkun moħbi fiskiet f'ħajja ordinarja u għalhekk b'dan l-unur qed jiġu premjati l-valuri u l-aġir tal-individwu. Tiġik il-ħajra taqbad it-triq tal-apatija, tħares fil-baħ u l-vojt u tispiċċa tgerrem it-truf tas-sigaretti. Imma hemm oħrajn għażlu wieħed mill-prinċipji universali, dik li jagħtu bla ma jistennew xejn lura. Għal din is-serata l-5 persuni rebbieħa tal-Premju Formidabbli huma Anna Abela, Genesi Abela, Alfred Difeza, Rajiza Falzon u Joseph Mikallef fejn il-koll għandhom xi ħaġa komuni bejniethom. Dik li minkejja b'impediment tal-ħajja xorta waħda jażlu li minn b'mod u min bieħor jażlu li jagħmlu l-ġid fis-soċjetà Maltija. F'din is-serata persuni oħrajn ingħataw ċertifikat ta' onorifiċenza.